Fil-baġit tas-sena d-dieħla tħabbret għal-ewwel darba l-iskema magħrufa bħala Equity Release Facility. Din l-iskema toffri l-faċilità li persuna li tkun laħqet ċertu età tkun tista' tidħol fi ftehim ma' kumpanija privata li tgħaddi bil-qudiem somma flus f'pagamenti jew somma sħiħa. Wara l-mewt tal-persuna, il-kumpanija tkun tista' tbieħ id-dar, tieħu l-flus li tkun tat u l-interessi, filwaqt li l-bilanċ ta' bejn il-valur tad-dar u l-ammont li tkun ħadet il-persuna f'ħajjitha tingħata lill-werrieta. L-ekonomista Alfred Mifsud spjega ma' One News il-vantaġġi ta' din l-iskema volontarja. Fil-waqt jibqgħu jgħixu fl-ambjent li huma mdorrijin fih, ikunu qed jillikwidaw parti mill-valur tad-dar tagħhom biex waqt li huma fl-età tal-pensjoni, li ovvjament minn sa Ġorġu jaħdmu jew hekk da, ikunu jistgħu ikabbru d-dħul tagħhom biex ikunu jistgħu jagħmlu kapriċċ. Din l-iskema titħaddem f'diversi pajjiżi fosthom fl-Ingilterra wara li l-banek jirrifjutaw li jselfu flus lill-anzjani għaliex ma jkunx hemm ċertezza li l-flus jinġabru. Da filwaqt li diversi pensjonanti jkunu jixtiequ jibqgħu jgħixu livell ta' ħajja li jkunu draw jgħixu meta jkunu għadhom jaħdmu, filwaqt li jżommu l-assi tagħhom. Din hija intenzjonata għal dawk il-pensjonanti li llum huwa tartwis għalihom biex iġemmgħu biex ikollhom pensjoni aħjar għax diġà huma pensjonanti. Allura ħaġa li wieħed irid jenfasizza li din hija totalment volontarja, ġifieri ħadd ma ħajimponi xejn fuq ħadd. Imma hija intenzjonata għal dawk il-pensjonanti u kien hemm ħafna li qed jitolbu għal din. Fost il-pensjonanti li kienu ilhom jistennew skema bħal din hemm Xavier Koppini li tkellem ma' One News dwar in-neċessitajiet tal-anzjani u l-flus li jkollhom bżonn biex jgħixu mingħajr ma jbiegħu djarhom. Meta tkun dik l-età ikollok ħafna neċessitajiet, ħafna nies jidħlu fl-isptarijiet tal-gvern, eċetera. Ħabba fil-li m'għandhomx il-possibilità jirranġaw ftit darhom, jew m'għandhomx il-possibilità li jġibu carer, ġifieri hemm ħafna raġunijiet għaliex inti tista' tuża din id-dar. U anke biex tgħinlu lidek stess, ġifieri kemm lidek din id-dar jekk imbagħad tinbih, naturalment ma jirtuwiex, ħafna drabi iktar ikollhom bżonn ftit flus qabel meta ħadhom żgħar u trabbu tfal milli later meta inti tmutu forsi dawk in-neċessitajiet diġà naqsu. B'din l-iskema il-werrieta xorta jieħdu somma flus għaliex il-kumpanija dejjem tagħti inqas flus lill-anzjani minn kemm tkun tiswa d-dar. Għalhekk id-differenza jieħdu għall-werrieta skont it-testament li jkun ħalla wara il-persuna filwaqt li jkompli jgawdi daru matul ħajtu kollha.